Min sena l-oħra qed tkompli tiġi rreġistrata żieda fl-att ta' studenti li applikaw biex ipoġġu għall-eżamijiet tal-Metzek, kemm dawk tas-sekk kif ukoll tal-matrikola. Dan ħareġ minn statistika li pubblika l-Bord tal-Matrikola u taċ-Ċertifikat tal-Edukazzjoni Sekondarja il-Metzek wara li ħarġu r-riżultati tal-ewwel sessjoni tas-sekk illi huma magħrufa aħjar bħala low levels u dawk tal-matrikola li inkludu lej levels u l-intermediates. Meta mqabbel mal-ewwel sessjoni tal-eżamijiet tas-sekk tal-2025 illi għaliha kienu rreġistraw 5,359 student, din is-sena irreġistraw 5,573 student. Dan ifisser żieda ta' 214 student jew 4% aktar mill-2025. Xejra simili qed tiġi osservata wkoll fl-eżamijiet tal-matrikola. Fl-ewwel sessjoni tal-2025 kienu applikaw 3,760 student, filwaqt li għal dik tal-2026 irreġistraw 4,146 student. Dan jirrappreżenta żieda ta' 386 student, ekwivalenti għal 10.3% aktar fuq is-sena ta' qabel. Sa dan it-tant ta' 13-il sena konsekuttiva reġgħu nfetħu l-applikazzjonijiet tal-klassijiet ta' reviżjoni tas-sekk bla ħlas organizzati permezz tal-proġett Youth Guarantee u konfinanzjat mill-Unjoni Ewropea permezz tal-Fondi Soċjali Ewropew Plus. Dawn il-klassijiet huma mmirati lejn studenti li jkunu qed jagħmlu resits fil-bioloġija, l-Ingliż, il-Malti, il-Matematika u l-Fiżika f'Settembru li ġej. Il-klassijiet se jibdew fit-22 ta' Lulju u jibqgħu għaddejjin għal 5 ġimgħat. Studenti ta' bejn il-15 u 29 sena li ma laħqux il-livell 3 li ġabu jew li ġew immarkati bħala assenti f'xi wieħed mill-5 suġġetti msemmija fis-sessjoni ta' Mejju huma eligibbli biex japplikaw għal dawn il-klassijiet. L-istudenti jistgħu jażlu li jattendu sa massimu ta' 3 suġġetti, inkluża għażla waħda minn suġġetti ta' xjenza. L-istudenti jistgħu japplikaw online billi jżuru www.jobsplus.gov.mt/revision classes. L-applikazzjonijiet jibqgħu miftuħa sa 17 ta' Lulju u applikazzjonijiet tard jintlaqgħu sal-24 ta' Lulju.